Fjamma li ma tmut qatt, mafkar li jagħti ġieħ lill-Maltin kollha. Dan hu dak li tpoġġa fi Pjazza Kastilja l-ġimgħa filgħodu, preċiżament fil-parkeġġ li jinsab quddiem il-Bank Ċentrali ta' Malta. Monument ta' 5 tunnellati li d-diżinjatur Valerio Xkembri kellu ħsieb ċar meta ddiżinjah. Tispikka l-gburija b'dak li jagħmlu l-Maltin. Ħolqu l-fjammi huma stess u anke r-riħ li jsostni dawk il-fjammi. Ġifieri l-idea wara l-iskultura hija li toħloq dinha xi ħaġa li qisha qed ittir u biex tissimbolizza dana l-ispirtu dan l-animu ta' fjamma ta' qalb tal-Maltin li mexxew il-Malta l qudiem. Il-monument huwa magħmul mill-bronz u għoli 5 metri mill-pedestal lil fuq. Il-proċess warajh kien wieħed twil. Il-sajż li qed tara llum dak l-ewwel sar tal-ġeblu u ksejnieh b'siment speċjali biex ovvjament wieħed jista' joħroġ it-textures li għandek bżonn. Dan il-proċess da madwar 6 xhur fejn imbagħad inqasam fi 3 biċċiet u ttieħed funderija fil-belt Taljana Pistoia. Ġara li fit-traġitt it-3 biċċiet sofrew xi ħsarat, għaldaqstant kellhom jagħmlu 15-il jum ieħor sakemm intrama kollox f'daqqa. U hekk kif il-monument reġa' ħall-forma, Xkembri nnota kif hawnhekk reġa' nbidel ix-xenarju. Jerġa' jinbidillek anke x-xenarju kollu għaliex filli kellek abjad u iswed filli t-tones issa ġew differenti. Allura jkollok terġa' tirranġa u biex inti ġġib id-disinn l-ispazji dak li ngħidulhom il-negative spaces u l-positive spaces terġa' tibbilanċjahom. Lura f'pajjiżna il-monument tal-bronz inħadmitlu l-bażi tal-irħam u hekk kif tpoġġa f'postu għandu numru ta' sigħat sakemm jgħaddi l-proċess tal-grouting. Iżda dak mhux l-aħħar pass. Inneħħu dak il-props li wieħed qed jara, nibdew it-testijiet fuq id-dawl, għaliex ovvjament id-dawl issa jrid ikun jikkomplementa dak id-disinn li qed isir hemmhekk. Nillestu it-testijiet fuq id-dawl u nibdew il-paviment.